Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Kif aħna ħbieb, reġa' wasal il-ħamis u l-ħamis aħna nxandru il-programm ġdid tagħna it-tbassir. Jiena għażilt biex nitkellem fuq dawn it-tliet logħbiet mill-Premier League Malti fejn ħanaraw il-logħba Mosta Gżira, Hibs Florjana u Sliema Ħamrun. Mela, l-għażla tiegħi waqgħet awtomatikament fuq l-ewwel partita bejn Mosta u Gżira minħabba l-fatt li għal din il-partita għalkemm ħajkun debut f'dan l-istaġun, iżda ħajkun it-tieni ritorn ta' Darren Abdullah fuq il-pankina ta' Gżira. Jiġifieri iva, issa tibda t-tielet esperjenza ta' Darren Abdullah kontra l-Mosta fejn il-Mosta u l-Gżira ħeltaqgħu fil-partita li jmiss. Biss għalkemm ġeneralment meta jiġi new coach naraw hemm ikun hemm rebħa, jien nemmen li f'din il-partita it-tim tal-Mosta joħroġ rebbieħ. Allura l-previżjoni tiegħi għall-programm Bassir huwa rebħa l-Mosta. Għażilt ukoll iż-żewġ logħbiet klassiċi tal-Premier li huma Hibs Florjana kif ukoll Sliema Ħamrun. Ta' min jinnota li kemm Hibs u kemm Florjana qegħdin mal-ewwel sitta tal-klassifika Premier. Biss nemmen li f'dan il-konfront għandu jipprevali id-draw minħabba l-fatt li t-tnejn timijiet huma timijiet tajbin għaddejjin minn vena li tinsab tajba wkoll minn kellhom xi żelqiet żgħar imma kellek tot on the whole kemm Hibs u kemm Florjana qed ikollhom kampjonat il-bidu tiegħu tajjeb u wkoll nemmen li jagħmluha mal-ewwel sitta u hekk nemmen li id-draw ikun wieħed ġust bejn dan il-ġixtimijiet. Kif diġà semmejtilkom it-tielet partita nixtieq nitkellem dwar huwa il-partita bejn Sliema u Ħamrun, partita oħra li hija klassika għall Premier, it-tnejn huma timijiet li rebħu diversi unuri u allura ta' min jinnota wkoll li din ħatkun l-ewwel logħba ta' Ħamrun wara li jieħdu sehem fil-midweek jiġifieri il-ħamis stess meta għandhom il-logħba l-Ħamrun kontra tim il-Pollak jiena qed li jiġu draw minħabba l-fatt li għalkemm ħajkun hemm jumej mistrieħ ħajkun hemm ukoll l-element ta' vjaġġar għal Ħamrun li nemmen li dan jafitellef ftit mill-kundizzjoni ta' Ħamrun. U allura qed li draw ikun ġust għal din il-partita. Mela, nerġgħu nagħmlu rekapitolazzjoni. Mosta Gżira qed jerbħu Mosta, Hibs Florjana u Sliema Ħamrun nemmen li ġiex partiti jiġu draw minħabba raġunijiet li semmejtilkom. Minn hawn nixtieq nirringrazzja lil Ejja Bet li bis-saħħa tiegħu qed jiġi trasmess dan il-programm il-Bassir. U kemm infakkarkom importanti ferm meta għandkom tilagħbu ħudu paċenzja u għamlu dan b'mod responsabbli għax min jinqabad fil-vizzju tal-logħb tal-azzard sfortunatament ikollu kundanna l-ħajtu. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nsermilkom u nawguralkom il-kumplament tal-ġimgħa tajba. Jekk Alla jrid nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn li ġej bil-programm Botta u Risposta. Nselmilkom. Ejabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Nirringrazzja lil Karl għad-bassir tiegħu u issa ngħaddu għad-bassir li għandina likom li ħajkun dwar il-kampjonat Ingliż. Żewġ logħbiet li se nitkellem dwarhom ħajkunu Chelsea kontra Liverpool li se tintlagħab is-sibt fis-6:30 u Newcastle kontra Nottingham Forest li se tintlagħab il-ħadd fit-3. L-ewwel logħba bejn Chelsea u Liverpool, Champions tad-dinja kontra Champions tal-Ingilterra. Żewġ timijiet li għaddejjin minn fażi kemm xejn negattiva, Chelsea tilfu l-aħħar żewġ logħbiet tal-kampjonat waqt li Liverpool sofrew l-ewwel telfa fil-kampjonat kontra Crystal Palace kif ukoll fost il-ġimgħa sofrew l-ewwel telfa fiċ-Champions League
Għal-qasant din se tkun logħba bejn żewġ timijiet li ovvjament fil-bidu tal-istaġun kienu u għadhom meqjusa fost il-contenders għar-reb tal-kampjonat, żewġ timijiet li ovvjament din il-logħba jimmiraw li jwaqfu s-sensiela negattiva u jerġgħu jaqbdu triq tar-rebħ. L-odds għal din il-logħba huma rebħa għal Chelsea li qiegħda 2.79, draw 3.65 fil-waqt li rebħa għal Liverpool qiegħda 2.28. Minkejja dawn l-odds ta' ejjabed li juru li Liverpool jibdew kemm xejn favoriti, jiena min-naħa tiegħi mid-tbassir tiegħi huwa dak ta' draw. Nemmen li din ħatkun logħba bilanċjata, iż-żewġ timijiet ħadd minnhom ma jaffordja li joħroġ tal-lief u għaldaqstant naħseb riżultat ta' draw l-aktar li jikkuntenta huwa lil Liverpool, però naħseb li dan huwa l-aktar riżultat li kapaċi ikollna fil-logħba ta' nhar is-Sibt. Nottingham Forest u Newcastle, żewġ timijiet li fl-istaġun li għadda kienu fin-naħa fuq tal-klassifika. Dan l-istaġun minħabba raġunijiet differenti jinsabu fin-naħa isfel tal-klassifika u naħseb li din hija logħba li t-tnejn li huma jimmiraw biex jiksbu 3 punti ħalli jkunu jistgħu jitilgħu il fuq fil-klassifika u ma jibqgħux ankrati lejn in-naħa isfel. L-odds ta' ejjabed huma rebħa għal Newcastle qiegħda 1.64, draw 3.94 u rebħa Nottingham Forest 4.80. Bħalma juru dawn l-odds Newcastle jibdew favoriti u jiena naqbel li Newcastle jibdew favoriti. Ovvjament wara t-telfa li soffrew fl-aħħar ħinijiet kontra Arsenal f'darhom, Newcastle nimmaġina li ħajkunu jridu jirpiljaw. Min-naħa l-oħra Nottingham Forest wara l-bidla li kellhom fil-manager jidher li s'issa għadhom ma sabux saqajhom, mhumiex jirrepetu ir-riżultati konvinċenti li kisbu fl-istaġun li għadda. U ovvjament dan għalihom huwa ta' diżappunt meta wieħed jikkunsidra li għal parti twila tal-istaġun kienu mal-ewwel erba' u tilfu post fiċ-Champions League fl-aħħar fażi tal-kampjonat. Għaldaqstant il-logħba tal-ħadd nimmaġina ħadd tkun waħda interessanti, Newcastle jibdew favoriti u naħseb li jkunu Newcastle li jiksbu 3 punti. Jien għal din il-ġimgħa min-naħa tiegħi nieqafgħu, ċedi issa l-kelma lill-kollega Antonello biex jagħti t-tbassir tiegħu u nsemmilkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq ejabed.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. ejabed.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Is-sitt ġurnata tas Serja Taljana ser toffrilna diversi sfidi interessanti fin-naħa ta' fuq tal-klassifika. Nhar is-Sibt li ġej fid-29 ser ikollna d-derbi tal-Lombardija mill-aktar interessanti hekk kif Atalanta ser jilagħbu kontra t-tim ta' Como. L-Atalanta għaddejjin minn forma tajba, vera li ġew draw ta' 1-1 mal-Juventus f'Turin, iżda fir-rounds preċedenti jidher l-qabdu ritmu dan għaliex rebħu 3-0 għand it-Torino u 4-1 f'darhom kontra l-Lecce. Roma min-naħa l-oħra kisbu draw ta' 1-1 f'darhom kontra l-Cremonese, rebħu 2-1 ġewwa Firenze u ġew draw ta' 1-1 kontra l-Ġenova barra minn darhom fl-aħħar 3 logħbiet. Din il-logħba possibilment ser tkun waħda li ser tara sfida interessanti bejn iż-żewġ talenti rispettivi. Jekk Ivan Juric jażel li jilgħab il-Ademola Lukman l-attakk Atalantin, fin-naħa l-oħra min-naħa ta' Como tibrilla l-istilla ta' Niko Pazz. Il-previżjoni tiegħi għall-logħba Atalanta Como hija ta' draw għalkemm ma neskludix illi l-Atalanta jirnexxielha b'xi mod iġġib ir-riżultat. Min-naħa l-oħra nhar il-ħadd fid-29
fil-ground li qegħdin taraw fl-isfond tiegħi Juventus u Milan ser jiltaqgħu f'waħda mill-iktar sfidi klassiċi tas-serija Taljana. Juventus illi skont l-sponsor tagħna Ejabet hija kwotata 2.58, id-draw qiegħed ikkwotat 3.16 fil-waqt li Milan huma ikkwotati mill-sponsors tagħna bil-kwota ta' 2.73. U huma tista' tgħid l-iktar tim li bħalissa dejjem minn forma tajba hekk kif ġejjin minn 3 rebħiet mod speċjali l-aħħar waħda ta' 2-1 kontra iċ-Champions Napoli. Juventus min-naħa l-oħra ġejjin minn 2 dwejjiet kontra Atalanta u Verona u l-pressjoni qiegħda fuq il-manager Juventin Igor Tudor biex ikun jista' jġib riżultat kontra ir-rivali tiegħu. Ta' min ifakkar ukoll li Juventus jinsabu raba' b'11 punt fil-waqt li Milan flimkien ma' Roma u Napoli attwalment għandhom 12 punt qegħdin imexxu il-klassifika. Il-previżjoni tiegħi għall-logħba Juventus Milan hija dik ta' draw, ma neskludix riżultat ta' xejn b'xejn, ormai drajnija l-istorja f'dawn it-tip ta' logħbiet bejn Juve u Milan, ix-xejn b'xejn huwa l-iktar riżultat komuni. Biss ma rridux ninsaw ukoll illi l-Milan għaddejjin minn forma tajba u għalkemm jien insostni illi din il-logħba ħad tispiċċa fid-draw jekk il-Milan jirbħu possibilment ikunu taw messaġġ importanti lil kumplament tas-serija għall-andament ta' dan il-kampjonat. Qabel ma nagħlaq infakkarkom li dan il-programm jinsab disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Infakkarkom ukoll illi il-kwoti ta' dawn iż-żewġ logħbiet li kellimtkom fuqhom ġentilment offrija mill-isponsor tagħna Ejabet ser intuhomkom fi grafika apposta qabel tmiem dan il-programm, kif ukoll infakkarkom f'messaġġ importanti ħafna min irid jittanta xorta fuq dawn il-logħb jew logħbiet oħrajn ma l-isponsor tagħna Ejabet ma jinsix ħaġa waħda. Dejjem nilagħbu b'mod responsabbli. Il-programm li jmiss ser jkun għall-ħabta tad-9 tal-lejla fejn mill-ġdid jiena darba flimkien ma' Wayne Mikallef ser nkunu qed niddiskutu l-Grand Prix ta' Singapore tal-Formula 1 permezz tal-programm Formula Predictor. Sakemm nerġgħu niltaqgħu żjed tard il-lejla, jien Antonello Bela ma tfadali xejn ngħidilkom ħlief il-kumplament tal-ġurnata tajba u ħudu ħsieb. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Ejabet. Dejjem ilagħab b'mod responsabbli.